Għal darba oħra Lena Malta titkellem dwar x'qed jiġri fl-impjant il-ġdid ta' Dellimara wara li d-dettalji kienu żvelati l-ewwel mill-kelliem l laburista l-Enerġija u r-Riżorsi Joe Mizzi. Fi stqarrija 3 wara nofsinhar, Lena Malta qalet illi talbet rapport sħiħ ta' analiżi dwar x'wassal għal ħsara fit-turbina illi żviluppawla problemi kbar fil-bidu tax-xahar li għadda. Skont Lena Malta r-rapport li ngħatat mill-BWSC ma kienx sodisfaċenti u għalhekk waqfet it-testijiet fuq l-impjant u qed tgħid li l-aħħar testijiet li waslu biex l-impjant jgħaddi f'idejha se jsiru biss ġala darba il-BWSC tgħaddilha rapport sodisfaċenti. Lena Malta nnifisha qalet li bħala reazzjoni il-BWSC ħadet sensiera ta' miżuri illi waslu biex l-impjant il-ġdid f'Dellimara jinsab mitfi. Lena Malta kkonfermat li l-impjant m'għadux immexxi mill-impjegati tal-BWSC u li biex minn issa l-qudiem jkunu evitati żbalji fl-operat tal-istess impjant, screens u keyboards fil-kamra tal-kontroll tagħha mhumiex jitħallew jiffunzjonaw b'mod temporanju. Fi kliem Lena Malta, dawn il-passi huma parti minn dik li sejħet bħala proċedura normali, maħsuba biex joffru protezzjoni lill-impjant qabel ma dan jgħaddi f'idejha.